Il-Bord tal-Ippjanar approva l-iżvilupp mill-ġdid ta' lukanda u bungalows f'Kemuna. L-iżvilupp approvat se jwassal għat-twaqqih tal-lukanda eżistenti fil-Bajja ta' San Niklaw u l-bungalows fil-Bajja ta' Santa Marija. Minflokhom se tinbena lukanda ġdida ta' 140 sodda fil-Bajja ta' San Niklaw u 16 il-bungalow. Il-lukanda fuq Kemuna kienet inbniet fis-snin 60 u l-bungalows ġew żviluppati fis-snin 70. Fis-stqarrija l-Awtorità tal-Ippjanar qalet li fil-proċess ta' din l-applikazzjoni saret reviżjoni tal-pjan ippreżentat fl-2023 li fost oħrajn naqset id-daqs tal-iżvilupp. Spjegat li l-iżvilupp il-ġdid ġie konservat fil-bini eżistenti u l-firxa ta' żvilupp oriġinarjament propost fuq art mhux żviluppata ġiet eliminata għal kollox. L-Awtorità tal-Ippjanar qalet li l-proġett approvat jirrispetta l-kosta u l-bini l-ġdid kollu se jitbiet mill-ilma baħar u bekk qalet se jkun hemm żona kostali ħielsa mill-bini. L-Awtorità tal-Ippjanar qalet li dan l-iżvilupp se jkun iggwidat minn kriterji ambjentali stretti peress li s-sit huwa żona ta' konservazzjoni rurali, riserva naturali u sit Natura 2000. Irrimarkat li l-proġett u skont il-pjan lokali ta' Għawdex u Kemuna u l-iżviluppaturi huwa marbuta li jagħtu 300,000 euro bħala kumpens għal dan l-iżvilupp lil fond tal-Ippjanar tal-Iżvilupp tal-Awtorità tal-Ippjanar. Intqal li dawn il-flus se jiġu investiti mill-ġdid f'inizjattivi ta' titjib ambjentali fiż-żona.